Il-Gvern mhux qed jaħseb li jikkopera ma' ekonomija bħaċ-Ċina fis-settur tal-enerġija biss, iżda ħaseb ukoll għal dak li jissejjaħ Medium Term Cooperation Programme. Waqt il-programm Issues, il-Ministru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi fisser tajjeb dan il-kunċett. Permezz tal-pjan se jkun hemm numru ta' setturi li huma se jkunu identifikati bħala prioritajiet. L-enerġija hija biss waħda minnhom, se jmissu diversi areas oħrajn, bħall-edukazzjoni, bħall-infrastruttura, bħall-trasport, bħall-servizzi finanzjarji. U dan se jservi ta' gateway biex ikun hemm iktar investiment fil-pajjiż. Li se jiġri huwa li fix-xhur li ġejjin aħna se naħdmu mal-Gvern Ċiniż biex nagħmlu dal-qasam, dal-qafas jew dal-roadmap, once li dan iseħħ, da se jiftaħ il-bibien biex kumpaniji Maltin u kumpaniji privati wkoll mhux kumpaniji tal-Gvern biss Maltin bħal Malta ikunu jistgħu prattikament jattiraw investiment lejhom u jidħlu f'partnerships ma' kumpaniji oħrajn Ċiniżi. U naħseb dan huwa element importanti wkoll li jirrifletti il-viżjoni ta' Dr. Muscat u dak li qed jipprova jagħmel b'dawn id-diversi agreements. Sa dan it-tant il-Ministru stqarr li l-Gvern Malti mhux qed iserraħ rasu biss fuq il-ftehim il-ħuq ma' Shanghai Electric Power, iżda qed jara fejn jinsabu l-aħjar swieq. Tajb li ngħid ukoll li l-investiment m'għandux jiġi miċ-Ċina biss, għandu jiġi minn diversi pajjiżi, importanti li jkollna a balanced portfolio of investment, ġifieri investiment minn North Africa, mill-Middle East, mill-Istati Uniti, mill-Ewropa, mill-Indja. U naħseb Malta għandha bla dubju ta' xejn tibqa' tkun miftuħa għall-investiment u tiffaċilita l-investiment. Konrad Mizzi spjega li attwalment għal kull impjegat tal-Ene Malta hemm dejn ta' madwar 440,000 euro. L-imsieħba soċjali esprimew pożittività għal ftehim ekonomiku bejn Malta u ċ-Ċina. Waqt l-istess programm, Viktor Karaki, President tal-General Workers Union, qal il-pjan biex jorħsu l-kontijiet tad-dawl ifisser kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema. Issa barra li l-kull kumpanija tkun aktar kompetittiva, suppost terbaħ iktar ordnijiet, u suppost se jkun hemm dan l-element ta' cost savings biex ngħidulu hekk, kellna kumpaniji u hotels fejn il-kontijiet tad-dawl l-ilma żidulhom bid-doppju. U konna din dikkompetu mal-kontijiet tad-dawl l-ilma biex nżidu l-pagi. Ġifieri once li daw jista' jossu anke bit-tariffi mis-sena d-dieħla u ta' wara għall-industrija, aħna se jkun aktar faċli għalina biex nġibu kondizzjonijiet aħjar u titjib fil-pagi. Bħal Simon Busuttil, il-Union tinsab sorpriża li dan il-Gvern laħaq ftehim ma' dik li mistennija tkun l-ikbar ekonomija fid-dinja. Aħna ninsab aktar sorpriżi minn Simon Busuttil għax f'tem ta' 6 xhur il-Gvern għamel ftehim bħal dan, f'tem daqshekk qasir ġifieri. Intant il-Gvern wasal biex jażel l-aħjar bidder għal proġett tal-gas li ma' kumpanija se tibni l-infrastruttura neċessarja u tbieħ l-elettriku. Dan kollu se jkompli jwettaq il-wedjiet elettorali ta' dan il-Gvern li l-Ene Malta tinġib fuq saqajja li l-enerġija tkun aktar nadifa, li jitkattru l-green jobs u li jitnaqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma.